Transport Malta batet 31 ittra individwali lil importaturi u bejja ta' karozzi ġodda f'pajjiżna sabiex tafża kontra abbużi speċjalment fid-dawl tal-inċentivi l-ġodda li qed joffri l-Gvern. L-entità governattiva għamlet dan wara li l-ġimgħa li għaddiet bejjeħ tal-karozzi allegatament għolla l-prezz ta' karozzi li jaqgħu taħt l-iskema ta' inċentiv ta' 12,000 euro. Fl-ittra Transport Malta ittenni li żieda flottijiet li qed jagħti l-Gvern u mantiżi li jħeġġu x-xiri ta' vetturi elettriċi jew plug-in hybrid. Dwar dan tkellimna maċ-Chairman Eżekuttiv ta' Transport Malta, is-Sur Joseph Buġejja, u saħaq li fl-aħħar jiem Transport Malta waslilha wkoll li kien hemm bejjija li allegatament ollew il-prezzijiet tal-muturi elettriċi biex jieħdu vantaġġ mill-iskemi tal-Gvern. U għatenna li Transport Malta għamlet kuntatt ukoll mal-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur. Li rridu nassiguraw aħna li dawk il-grants imorru għand il-konsumatur għand iċ-ċittadin Malti. Jiġifieri l-awtorità kif inhi obbligata tissegwi l-andament tas-suq, l-awtorità għandha id-dettalji tal-importazzjoni tal-vetturi, il-prezzijiet tagħhom, jiġifieri tkun qed tissegwi b'mod dettaljat kemm vetturi u anke muturi. U fuq il-każ l-informazzjoni li kellha aġġixxiet mill-ewwel. One News taqsa wkoll is-Sur Buġejja dwar l-andament tal-applikazzjonijiet fil-konfront tal-loti ta' 12,000 euro għal vetturi li huma elettriċi jew plug-in hybrid. Huwa qal innek. Kelli laqat mal-importaturi tal-karozzi u milli qegħdin naraw inħoloq l-entużjażmu, jiġifieri il-grants riveduti intlaqgħu tajjeb u hemm konkurrenza għal karozzi elettriċi. Jiġifieri n-numri jidhru li ħajkunu interessanti. Vera wet irid jistenna xi supply and demand issa hemm it-talba tikber, imma iva il-konkurrenza tidher li l-interess għal karozzi elettriċi qiegħda tikber b'ritmu interessanti ħafna.